Tnedid Green Paper għal konsultazzjoni pubblika brabta ma' aktar infurzar fl-użu tal-midja soċjali. Din il-konsultazzjoni pubblika bl-isem ta' riforma midja soċjali inħarsu tfal u persuni vulnerabli għandha lan tfittex il-femiet u l-aspettattivi dwar kif għandu jiġi indirizzat l-impatt tal-midja soċjali fuq is-soċjetà, partikolarment fost il-minuri. Din qed tirrikonoxxi wkoll ir-realtà fejn l-iżviluppi teknoloġiċi huma kontinwi u għalhekk qed jiżdiedu realtajiet ġodda. Fil-fatt din il-Green Paper taċċenna għal miżuri biex jitnaqqas l-aċċess għat-tfal taħt 13-il sena f'kollaborazzjoni anka mal-ġenituri u partijiet interessati. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg ġie spjegat li ftit ta' żmien ilu twaqqaf kumitat tekniku biex iħejjer rapport b'rakkomandazzjonijiet lill-Gvern dwar din it-tema. Buttigieg saħqet li l-pjattaformi tal-midja soċjali bidlu l-mod kif nikkomunikaw ma' xulxin u anka nesprimu ruħna ma' ħaddieħor. Għalhekk ukoll li tfal għandhom jiġu mħarsin mill-effetti negattivi tal-midja soċjali fl-istess waqt li ma jitilfux il-vantaġġi tal-ħiliet diġitali. Forma li l-lan ewlieni tagħha li nipproteġu l-tfal u l-persuni vulnerabbli fil-waqt li dejjem inħarsu id-dritt tal-espressjoni. Ħerqana sabiex nikkonsultaw ma' kulħadd mhux biss dwar l-età, iżda rridu nkunu nafu kif nistgħu nagħmlu l-esperjenza online ferm aħjar għal kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Ministru Falzon spjega kif ir-riċerka tirreferi għall-użu eċċessiv tal-midja soċjali b'impatt mifrux fuq is-saħħa mentali bħal livelli għoljin ta' ansjetà u depressjoni. U tkellem ukoll dwar diversi inizjattivi li ħall-Gvern fl-aħħar snin brabta ma' cyberbullying u sostna li kull persuna li tispiċċa vittma ta' abuż online għandha semma leħinha. Minu l-vittma u min jiġi kalpesta min jiġi redikolat u min spiċċa għaddu ġuri ku joqtlu fuq il-social media għandu xtrittijiet ukoll u għalhekk kienu nisimgħu n-nies kif nagħmlu dak il-pilaġġ. Din il-konsultazzjoni pubblika li tpoġġi numru ta' mistoqsijiet biex kulħadd jgħid tiegħu dwarhom għandha miftuħa sa' 27 ta' Frar illi ġej.